fallus jew fellus, Ruben? Dependi ovvjament mid-dialetti u l-varjetà li wieħed juża. Mi għandi l-Ruben Farrugia li fis-sezzjoni tagħna Malti pur se nkunu qegħdin nitkellmu fuq id-dialetti Maltin u Awċin. Eżatt. Meta qed nitkellmu id-dialett qabel xejn. Id-dialett kien hemm żminijiet illi wieħed jaħseb illi huma tal-ħamalli jew illi klassi differenti. Eżatt. Però fil-verità, id-dialett kien hemmhekk qabel il-lingwa uffiċjali. Ifhem, wieħed qabel xejn biex ifhem x'inhu eżatt id-dialett. Dak il-każ irid jara d-differenza bejn il-lingwa, x'inhi l-lingwa u x'inhi d-dialett. Dialett bħal lingwa hija dak li fil-istudju aħna ngħidula varjetà. Varjetà f'liema sens, kulħadd għandu il-varjetà tal-mod kif jitkellem. Ġifieri jekk inti mirraħal fil-każ ta' Malta għandna varjetajiet dialettali differenti. Magħrufin bl-iktar mod popolari dialett. Il-lingwa mhija xejn ħlief varjetà li ingħatat l-istatus ta' varjetà dialettali, bażikament, li ingħatat l-istatus ta' lingwa standard. Ġifieri dan kien hemm xi ħadd li għażel li dak id-dialett partikolari li fil-każ ta' Malta U għal-Malti? u għal-Malti, f'sens kien id-dialett li kien l-iktar mitkellem fl-ibliet fil-nħawi tal-belt, speċjalment, u tal-nħawi hemmhekk għax kien hemm il-klassi soċjali l-għolja għażel li jażel lilu biex jirrappreżenta lil-Malta u l-Malti. Il-bqija fil-każ li semmejt li huwa assoċjat ma' xi ħaġa li hija mhux ħamall eżatt, isa xi ħaġa li tmur kontra r-regola, ġib l-iktar mod magħruf. Ma naf ħafna nies illi sa ftit ta' żmien ilhom il-ġurnata naqset. Għataw min ta' naħseb ħafna żdiedet. Le, jiena l-iktar li nara, issa naf li inti Awċin, ma l-iktar ħaġa li nara konxi tagħha l-Awċin. Ġifieri l-Awċin iħossu jisu xi preġudizzju għax jitkellmu bid-dialett. U tiskanta dik in-naqra baħar x'differenza tagħmel? Tagħmel ħafna differenza, ma isek mhux tiġġeneralizza kwistjoni ta' jisu bejn Awċin jew Maltin li jitkellmu bid-dialett jew hekk. Preġudizzju ħajkun hemm. Fis-sens li għax huwa assoċjat ma' xi ħaġa li tmur barra mir-regola. Fil-fatt huwa magħruf bħala li m'għawweġ, xi ħadd li jkisser. Qed tifhem għalfejn għaliex ir-regola hija personali jitkellem bli m'għawweġ. Min jaħawad? Le, min jitkellem bli m'għawweġ min jaħawad bl-Ingliż. Dak qed jgħawweġ. Dik hija fil-verità hija kwestjoni oħra, hija varjetà reġistru ieħor tal-Ingliż u il-Malti mħalla. it-taħlit eżatt, it-taħlit ta' bejn il-lingwi. U din hija xi ħaġa ma li n-nies forsi ma jafuhiex, hija xi ħaġa li d-dialett għandu preġudizzi kontrih mhux ma tiġrix biss f'Malta. Sempliċi raġuni li hija xi ħaġa li qed tmur kontra regola għalfejn għaliex ir-regoli li kulħadd jitkellem bl-standard ġifieri li xi ħadd f'sitwazzjoni formali hija l-Malti kif nafu aħna u mhuwiex xi dialett. Tajjeb allura id-dialett imur isu kontra regola, allura assoċjat ma' xi ħadd li jew ma jaf skola jew ma' xi ħadd li huwa mirraħal u xi ħadd li huwa ma x'ismu assoċjat mal-antik. Ma fil-verità mhuwiex hekk, le? Huwa hekk għalfejn, għaliex ngħidu hekk, b'mod popolari rridu ngħidu li huwa hekk. Popolari ġifieri kif magħruf min-nies. Għaliex għalfejn għax meta wieħed jitkellem mhux qiegħed biss esprimi ruħu imma qiegħed jagħtu wkoll informazzjoni minn fejn ġejju. Minn fejn ġejju wkoll. Ġifieri jekk wieħed fil-każ f'sitwazzjoni formali, pereżempju jiena li mommi u ma missieri jiena ħanitkellem bid-dialett. Pereżempju, hawnhekk mhux ħanażel li ħanitkellem bid-dialett għalfejn għaliex fl-istess ħin naf li mhuwiex post u mhuwiex lok li jiena nitkellem b'dak il-mod. Imma mill-banda l-oħra, ġifieri jiena ma jdejjaqniex illi xi ħadd jitkellem bid-dialett, anzi, u mhix kwistjoni ta' niggustaħ għaliex ma naraħx xi ħaġa inqas jew hija l-identità tiegħu. Li persuna ikunu, jien nippreferi nitkellem ma' xi ħadd li jkunu milli xi ħadd li qed jirrexta biex jorini li huwa xi ħaġa oħra. Eżatt, id-dialett ġifieri bin-naħa l-oħra jagħti identità lill-persuna u fl-istess ħin jagħtih ġifieri jassoċjah ma' dak ir-raħal. Ġifieri ikun hemm nies ngħidu pereżempju anke kwistjoni ta' bejn l-Awċin u l-Maltin. F'sens
Għawdex, wieħed ħajpretendi li ħajkun hemm Awċi oħra li ħajtkellem bid-djalett għalfejn. Għaliex jekk xi ħadd Awċi ħajitkellem bid-djalett, jiġifieri huwa parti mill-komunità Awċija. Eżatti. Jekk xi ħadd ħajitkellem f'dak il-każ bid-djalett tar-raħal tas-Sannat, tar-raħal tar-Rabat, tar-raħal ta' Għajnsielem. Pereżempju, dak imbagħad jerġa' jagħmel hu mill-parti tal-komunità ta' dak ir-raħal partikolari wkoll. Ġifieri id-djalett ħajjagħti wkoll x'ismu identità lill-individwu. Mir-riċerka u l-istudji tiegħek, meta rajt dialetti differenti li għandna Malta, nixtieq insaqsi kemm għandna ammont b'kollox bħala dialetti? Sfortunatament għaddi ma nistax intik ċifra eżatta, ġifieri għaliex hemm ħafna affarijiet li aħna ħafna drabi nassoċjaw ma' ġeografija. Sewwa. Ġeografija jiġifieri jekk aħna minn għalina li jekk ħajkun hemm ir-raħal ta' ħal-qormi, x'ismu ħajkollu djalett tiegħu. Meta fil-verità fħal-qormi stess sibna li kien hemm differenzi bejn il-qrima stess. L-istess bħalma kien hemm iż-żejtun u magħruf ukoll li anki ċertu rħula bħal Għawdex, bħal Nadur. Bħal Naduri wkoll għandhom varjetà fl-istess raħal. Jiġifieri kemm hemm djaletti ma nistax ngħidlek għaliex mhuwiex marbut biss mal-limitu tal-ġeografija u mal-konfini tal-lokalità. Imma anke sansitra fih dan l-istess. Sfortunatament qatt m'hemmx biżżejjed studi biex jikkonfermaw kemm hemm biżżejjed djaletti. L-mistoqsija tiegħi ħatwassal għal fatt li id-djalett per se hija differenza biss ta' fokali mill-istudji tiegħek xrajt. Jiġifieri jekk tgħid naf jew nof. Ekku, eżatt. Dak id-djalett fil-fatt rridu niddistingwuh minn aċċent. Għaliex ħafna drabi jgħidulek għandek aċċent differenti, ma jgħidulekx għandek djalett differenti. Fil-lingwistika. Nġibu eżempju ħajjin. Ġifieri jekk għandek jienaf l-Awċin jgħidu Marawċija. Kont ħanasel għalija, eżatt. Aħna ngħidu Marawċija. Dak huwa djalett jew aċċent? Dak huwa aċċent f'dak il-każ. Għalfejn għax id-djalett ma jistax biss iddistingwi ruħu permezz ta' dawk il-ħsejjes, iddistingwi ruħu wkoll fil-grammatika li tintuża, fil-kliem li jintuża, binjiet ta' sentenzi, intonazzjoni, ġifieri hemm irid ikun hemm livelli vari biex jiddistingwi djalett minn aċċent. Jekk jiena pereżempju ħanvarja biss il-vokali, f'dak il-każ jkun hemm differenza biss fl-aċċent. Imma huwa magħruf ukoll li fil-irħula jużaw lessiku differenti. Issa hemm pereżempju bħal xlukkajr jużaw monuċċa, flok tajra, jew steringa, pereżempju. Li ġej ukoll miż-żejtuni. Għandek taħlita żejtuni u taż-żorri. Ekku minħabba qrubija. Jew pereżempju l-iktar kelma waħda mill-favoriti tiegħi hija n-nanna kola. Għaliex pereżempju ir-Rabat ta' Malta jgħidu la żajba żajbona. Iż-żebux ta' Malta jgħidu la żajba żajbura. Minħawi oħra jgħidu la sebbellika, sebbellina, nanna kola. Ġifieri dawk huma ismijiet differenti għall-istess ħaġa. Dak jiġi djalett. Dak jiġi djalett għaliex qegħdin niddistingwu d-djaletti mhux biss fuq livell ta' ħoss, imma livell ukoll f'dak il-każ ta' vokabularju. Hemm affarijiet oħra jiġifieri li għadna qegħdin nistudjawhom li jiġu minn x'ismu differenzi grammatikali u differenzi oħra ta' sintassi. Imma meta qed ngħidu differenzi grammatikali, ġifieri saħansitra l-grammatika tinbidel ukoll. Ekku, ġifieri plurali differenti pereżempju. Imma ma nistax ngħidlek eżatt xiex għaliex m'għandniex riżultati konkreti. Imma tax wassal għalihom? Ma tistax tgħidli. Mhux wassal għalihom riżultati konkreti ta' li ma huma l-affarijiet li jiġu distinti. Ġifieri għaliex ċertu affarijiet jew ħajkunu marbutin ma' lokalità. Jew ħajkunu marbutin ma' ngħidulu reġjun sieħ. Reġjun ġifieri meta jkun hemm irħula differenti ta' dawk l-inħawi li jgħiduhom dik il-ħaġa. Issa, inti semmejt li wkoll is-sintassi, ġifieri l-mod ta' kif tiġi infassla s-sentenza. Jekk aħna nieħdu biex nerġgħu naqbdu fuq id-djalett Awċi jew aħjar, ħanagħmlu distinzjoni bejn Malti u l-Awċi. U jekk għandek Awċi u qed tistaqsi jgħidlek ma tofx, ma tofx. Jew inkella ma tafx. Dik mill-ewwel. Issa, dik hija eżempju ta' sintassi bid-djalett? Sintassi hija l-binja tal-kelma. Ġifieri il-mod imma s-sinifikat tagħha huwa differenti milli kieku qed tistaqsi xi ħadd hawnhekk u jgħidlek ma tafx.
Ekku, le bla dubju, ma dak il-każ mhijiex marbuta ma' sintassi, sintassi hija marbuta mal-binja tal-kelma. Ġifieri il-mod kif jiena xi kultant nibni l-kelma, skużawni, is-sentenza ħajkun differenti minn xi ħadd li jitkellem b'lingwa standard, bil-Malti, jew minn irħula differenti. Niftakar pereżempju meta kont nikteb jew it-teżi jew hekk kien ikun hemm it-tutur tiegħi kien jirranġaħi li għajdi ma fimtix. Jgħid din is-sentenza jgħid irranġu. Sibta u ktibta bl-Awt. Għax wis probabli kienet xi ħaġa li jiena xorta waħda nitteba bil-Malti imma l-binja tas-sentenza kienet ma kienx dik standard. Aha. U xorta waħda hija tajba jew ħażina? Għax jekk it-tutur għallek biddilha. Diffiċli. Qed insaqsilek. Diffiċli. Raġuni ħafna jgħidulek li dialett mhux ħażin jew tajjeb huwa dialett. Dialett ħafna drabi għalfejn dik ir-raġuni għaliex hija assoċjata ma' xi ħaġa marbuta mal-aċċent ħafna drabi. F'dak il-każ il-binja tas-sentenza jekk tagħmel sens tista' tiġi aċċettata fl-istandard ukoll. F'sens dment li min ħajjaqra mbagħad is-sentenza jew min ħajjisma' s-sentenza mhux ħadd taħloqlu problema milli jifhem. Inti semmejti li xlukkajr u ovvjament mien xlukkajr u nikkomunika l-ħin kollu anka bil-messaġġi u kollox u għandi ħafna ħbib tiegħi illi jitkellmu biss xlukkajr. Eżatt. U jiktbu wkoll. Jiġifieri pereżempju jekk tgħidlu għada ħadd tmur tara l-Malta kontra l-Faroe Islands u jiktib l-inse. Inse. Ma tarux u jiktibhom. Meta wieħed ħajġi biex jikteb dak illi qed iħoss, issa dak qed ngħidu b'mod informali bejnietna fuq SMS. SMS mhux bid-dialett ta'. Meta tiġi biex tikteb, huwa ħażin huwa żbaljat li tagħmel hekk? Il-kwestjoni hija li fil-dak il-lingwa aċċettata fil-miktub hija il-Malti standard. Ġifieri il-Malti li aħna nitgħallmu fl-iskola. Għal dik ir-raġuni jekk xi ħadd ħajjitkellem ħajjikteb bid-dialett ħajkun qed jikteb ħażin għalfejn għaliex mhuwiex aċċettat bħala ir-regola ġenerali ta' kif għandek tikteb bil-Malti. Ir-regola ġenerali hija li tikteb bil-Malti standard għaliex dak huwa dik hija l-varjetà li hija aċċettata bil-miktub, dik hija l-varjetà li għandha l-grammatika maħruġa, il-binja tas-sentenza u l-bqija maħruġin u ġew standardizzati mill-lingwisti u għalija meta tiġi biex tikteb trid tirreferi għalija. Fid-dinja semitika isejħu lil Malti huwa dialett. Inti tara hekk? Il-Malti, diffiċli tiddeskrivi il-Malti bħala jekkux dialett jew le. Fis-sens fid-dinja semitika dak li huwa standard huwa l-Arbi klassiku. Meta imbagħad hemm lingwi oħra bħal huwa l-Marokkin, bħal huwa l-Eġizzjan, huwa l-Libjan, huwa tip ta' varjetà tal-Arbi. Issa huwa lingwa jew le, jekk hija standardizzata hija lingwa. Jekk mhijiex tidħol bħala dialett. Il-Malti huwa meqjus li huwa id-dialett li kien mitkellem minn Arab li kienu diġà nqatgħu mid-dinja Arbija u kienu jgħixu fi Sqallija, jiġifieri kien diġà nqata' minn dik id-dinja. Imbagħad baqa' jevolvi waħdu. Il-problema hija li ma nafux f'liema stadju kien wasal meta ġie u beda jintużaw Malta. Kont qed nara intervista l-bieraħ fuq TVM Insights u kien hemm il-wieħed mill-band tal-grupp Umani, il-kanzunetta Umani, u daw marru Tunezija u komunikaw ġifieri daqs li kieku qed nikkomunikaw jiena u inti tantu hekk li anke l-kanzunetti tagħhom bdew jagħmlu ħoss tajjeb hemmhekk. Għalihom imma huwa dialett tal-Arbi. Issa, jekk hija kwistjoni ta' l-iktar popolari, ġifieri l-iktar dialett popolari li jiġi l-lingwa ta' pajjiż. Huwa dialett li dak hemm frażi li tiddeskrivi dialett popolari fil-kodba hekk li a language is a dialect with a fleet and an army. Ġifieri dak li għandu s-saħħa huwa dak li ħajiddetta l-lingwa. Ġifieri dak li għandu s-saħħa politika u dak li ħajjajt li ma lingwa trid tintuża. L-istess ħaġa pereżempju forsi n-nies ma jafux hija li d-dialett il-lingwa Taljana dik ġejja mid-dialett Fjorentin ta' Firenze minħabba l-fatt li għandhom l-iktar
persuni influenti fil-letteratura Taljana tal-Medjuevu tal-Medjuevu speċjalment li kienu jiktbu b'dak id-dialett, allura li meta ġew biex jaqdu l-Italja u rridu jażlu liema lingwa għażlu dak it-tip ta' Taljan. Ġifieri huwa xi ħaġa li hija marbuta mal-politika. Issa f'dak il-każ għalfejn il-Malti intuża dak il-dialett kienx tal-bliet kienet raġuni politika wkoll. Sens għax hemm il-belt kapitali, kien hemm in-nies li hemmhekk kien hemm il-klassi soċjali l-għolja li kien jintuża allura qisu b'mod naturali l-għażla kienet hemmhekk. Meta ironikament Mikel Anton Vassalli li huwa meqjus bħala missier lingwa Maltija meta ġi biex jiddeskrivi dak it-tip tad-dialett. U taħ iż-żebbuġi. Taħ l-żebbuġi u lilu l-Malti standard li nafuh illum iddeskrivih bħala l-iktar dialett korrott. Ġifieri hija kwistjoni ta' politika u mhux biss kif jgħidu t-Taljani min jikmanda jagħmel liġi imma anke il-lingwa illi nitkellmu biha aħna. Ruben, grazzi ħafna tal-tarif li wassaltilna, jkollna ċans ukoll grazzi għall-laqda tal-Malti li nibdew nidħlu f'aktar dettall dwar il-Maltipur kull nhar ta' tnejn.